Sal-lum għadu mhux magħruf kemm qed jiswew l-operazzjonijiet tal-kataretti li ħallas għalihom il-gvern fi sptarijiet privati għax il-Ministru Joe Cassar qal li ċ-ċifra hija konfidenzjali. Meta kien qed jitkellem f'Ħażeb Bowċ id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li dan l-aġir politiku mhuwiex aċċettabbli. L-istess dwar il-proġett ta' People Belt fejn Ostingat qal li ma jistax jippubblika l-kuntratt. Id-deputat mexxej Laburista qal li Joe Cassar u Ostingat irridu jifhmu li huma ministri u mhumiex kapijiet eżekuttivi ta' kumpaniji privati u għalhekk informazzjoni bħal din ma tistax tinżamm mistura. Intant waqt laqgħa simili fi Gżira, il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi qal li huwa evidenti li pajjiżna huwa mmexxi minn gvern bi prijoritajiet ħżiena. Eżempju huwa l-mod kif il-gvern qed juża x-xandir nazzjonali bħala mezz ta' propaganda għall Partit Nazzjonalista u mhux bħala servizz ta' xandir għall pubbliku. Zrinzo Azzopardi qal li l-Partit Laburista jrid juri li huwa il-partit bi prijoritajiet tal-familji li jista' joffri opportunità lil kulħadd sabiex javvanza l qudiem fis-soċjetà.